Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzi ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dil-quddies għall-erwieħ ta' Marija u l-familja Muscat. U tejjew narfu ħtijietna sabiex li tejjew tajjeb għal niċċelebraw flimkien dawn il-missier qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirijieti tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħliena, Kristu ħliena, Mulej ħliena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rieda tajba. Infaħru, imberku, naduraw, natuġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibe waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej,
Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Mister Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek, f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalli u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arrim il-ktib ta' Oħolet, offruwa tal-fruwat jgħid Oħolet, offruwa tal-fruwat, kollox fruwa. Għax dan jiġri, wieħed li jkun ħadem baqalu l-ħila u b'suċċess ikollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tħabat għalih, dan ukoll fruwa u ħaġa mill-ar. Għax se jmissu l-bniedem mit-tħabit u l-kedda li jkun ħa taħt ix-xemx. Omru kollu jbati u jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Dan ukoll fruwa, il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel, ngħidu flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int reġġa l-bniedem lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara ta' bil-lejl, ngħidu flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jitbil u jinxef, ngħidu flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm se ddum, ħenna l-qaddejja tiegħek, ngħidu flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, u wettaqilna int ix-xogħol ta' idejna, u wettaq iva xogħol idejna, ngħidu flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin, Ħuti. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u reba li hi idolatrija. Tikdbux lil xulxin, intom li nżajtu il-bniedem il-qadiem fl-emil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' min ħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Griek jew Ludi, ċirkonċis jew mhux, barbaru jew skitta, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-Mulej. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu: Mgħallem, qgħid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu: Ħabib, min qed nimħallef fuqkom jew qabbad niqqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies: Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kurreba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U għalilhom parabola. Wieħed raġel għani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħu: se nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Ara x'nagħmel qal: inħodd l-imħażel li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li l-nifsi: ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla: iblaħ li jint, dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu. Hekk jiġrilu min jiġbal ġid tal-ħin nifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Nistgħu ngħidu li qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn il-valur tal-bniedem jitkejjel minn kemm jagħmel suċċess, mill-pożizzjoni li jgawdi fis-soċjetà, minn kemm jipproduċi, minn kemm jippossjedi ġid materjali. U konxi jew le, dan il-fenomenu b'xi mod jaffettwa lil kull wieħed waħda minna. Kemm il-darba inkun għaddej kif jien, imbagħad nirċievu jew nibdew qalbu fil-magazzins li jiġu mill-ħwienet u f'tebqa' tajna rana għandna bżonn mitħaġa li sa ftit ħin qabel ma kienx interessana minna, ma kellix bżonnhom. Kemm il-darba nidħlu f'ħanut biex nixtru xi ħaġa partikolari, imbagħad xi ħaġa oħra tiġbdilna l-attenzjoni, nindunaw b'xi sejl li jkun hemm u flok noħorġu b'dik il-ħaġa waħda li nkunu dħalna liha, noħorġu b'20 ħaġa li ftit ħin qabel ma kellniex bżonn. Kemm il-darba nkunu kuntenti b'dak li għandna, imbagħad nara xi ħaġa għand xi ħadd u wara nirrida. U fi ftit minuti dik il-ħaġa li qabel kont għaddej mingħajrha issir bżonn li qabel ma kellix bżonna. U nispiċċaw nakkumulaw affarijiet li forsi m'għandix bżonn u lanqas se nużawhom. U għan ftit tibda dieħla ir-reba. Minix kuntent b'dak li għandi, dejjem irrid xi ħaġa iżjed. Jekk ħarsu ftit madwarna nindunaw li ħafna mill-problemi li hawn fid-dinja huma problemi li ġejjin frott ir-reba. Kemm familji ma jitkellmux għax xi ħadd ħa xi ħaġa iżjed minni. Kemm ħaddiema ma jifilħux jaraw lil xulxin għax xi ħadd għandu pożizzjoni aħjar minni. Kemm kissier ta' persuni anke fil-qasam politiku għax irrid nikseb iktar poter. Kemm gwerer u tbatijiet naraw fid-dinja għax irrid iktar art, għax minix kuntent bil-ġid li għandi, irrid nikseb il-ġejt ta' pajjiż ieħor. Mhux ta' bxejn li San Pawl jgħidilna li ir-reba il-għajn ta' kull ħażen. Għax ir-reba x'inhi? Ir-reba tispiċċa biex tifridna minn Alla, biex tifridna mill-oħrajn, biex tifridna fina nfusna. Jekk ħarsu ftit lejn il-parabola li għadna kif smajna fil-Vanġelu, naraw li dan raġel spiċċa biex infiret minn Alla
biex nesa lill-Alla. Ħaseb li l-ġejt li għandu, il-ġit li kiseb, kien jiddependi biss minnu. U nesa li mhux is-sejt tal-istaġuni, li mhux dak li jibgħat ix-xita fuq l-art, li mhuwiex dak responsabbli biex l-art tagħti l-frott tagħha. U allura spiċċa biex inferet minn Alla, spiċċa biex u stess nistgħu ngħidu sar Alla. Imma Alla jgħidilna li għandna bżonn il-kooperazzjoni, li jipprovdi imma għandu bżonn il-kooperazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Taraw ukoll fil-parabola il-firda mill-oħrajn. Dar raġel li jispiċċa jitkellem waħdu, qisu ma jeżista ħadd ieħor fid-dinja. Ara x'se nagħmel, inħott l-imħażel li għandi u nibni oħrajn akbar. Imbagħad ngħid li nnifsi ruħi għandek ħażna kbira ta' ġejt għal bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob u xxala. U jinsa li m'hemm oħrajn madwaru, ma jarax lill-bniedem l-ieħor. Imma l-arfirda hija firda fina nfusna. Dal-ġejt flok lil dan ir-raġel iġiblu l-ferħ, iġiblu ansjetà. Flok iġiblu l-paċi, iġiblu l-inkwiet. Flok iġiblu l-mistrieħ, jispiċċa b'nuqqas tarqat. Għax xi ħadd jista' jidħollu u joħodlu l-ġejt li għandu, allura jispiċċa mingħajr il-ġejt. U Ġesu jgħidlu iblaħ li jint. Iblaħ għax il-ġejt sar l-iskop ta' ħajtu frok il-mezz. Iblaħ għax minn għalih li għandu futur garantejt u ma jafx dan kollu jista' jispiċċa. Iblaħ għax minn għalih li sa jsib il-kuntentezza li ħajkun ferħan u minn flok jispiċċa inkwetat. U koħjelet jgħidilna fl-ewwel qari, offruwa tal-fruwat, kollox fruwa. Assa jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa taħt ix-xemx. Umru kollu jbati u jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Kollox fruwa. E kif nisemgħu din il-kelma, irridu nifhmu li Ġesu mhuwiex qed jgħidilna li l-ġejt ħażin. Infatti li dan raġel qatt ma jikkonsidrah jew jgħid li hu raġel ħażin, imma jgħid li hu raġel iblaħ għax minnu l-għaref. U dak li jsib lana mhux f'din l-art, f'din id-dinja, imma quddiem Alla. Falla jista' jitħassar, la jista' jinqered, la jista' jinsteraq. U allura xi trid tgħidilna din il-kelma llum? Li dak li għandna rridu narawh bħala barka minn Alla. U għax narfuh bħala barka li ġejja minn Alla, allura rridu l-ewwel qabel kollox insibu ħin għal Alla. Insibu ħin biex niltaqgħu ma' Alla u nirringrazzjawh u nitolbuh ikompli jgħinna. Kemm ngħixu ħajja fejn ma ċanna ħin la għalina nfusna, la tal-familja u lanqas għal Alla. U allura irridu naħdmu, irridu narfu li dak li għandna mhuwiex tagħna, m'aħniex qed se noħdoh magħna. U allura rridu nirringrazzjaw, nitolbu lil Alla jgħinna biex ikunu għaqlejn li nagħmlu użu tajjeb mill-ġejt li jipprovdilna. Fuq kollox imma rridu nitolbuh li nkunu konxji li aħna maħniex waħedna, li hemm oħrajn madwarna li għandhom il-bżonnijiet tagħhom. U allura l-barka li Alla jaqsam magħna trid tkun barka li jinnaqsam mal-oħrajn. U hekk inkun qed naqsam lil Alla mal-oħrajn. Hekk kif nisemgħu din il-kelma llum, tajjeb li nagħmlu mistoqsija lilna nfusna. Jekk illum f'dan il-ħadd Ġesu jiġi jiltaqa' miegħi,
kif se jindirizzani, se jgħidli u bniedem għaref, u bniedem għaqli, jew u bniedem iblaħ ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nuqmu bil-wieqfu nistqarru bil-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum għam minn belluwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U f'Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-lewwiet u l-ħajja taż-żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżjes, nitolbu lill-Alla missierna biex jeħlisna mill-jasar tar-rabta mal-ġid tal-art u jagħtina l-ħelsien u l-ferħ ta' min jaħżen għalih teżori fis-sema. Ngħidu għalhekk salvana mulej. Għall-Knisja biex tkun fqira u ħielsa kif jixtieq jara Kristu, nitolbu. Għall-gvernijiet biex ma jqedux l-ekonomija qabel il-ġid veru tal-bniedem li ma jikkonsistix biss fil-flus, nitolbu. Għal dawk li huma miġġeldin minħabba wirt biex ifittxu li ssir ġustizzja mingħajr ma jitilfu ruħhom minħabba l-ġid materjali, nitolbu. Għalina biex neħilsu mill-idolatrija tal-flus u nkunu nies ġenerużi li nagħtu bil-ferħ, nitolbu. O Alla, bidu u tmiem ta' kollox, fi Kristu ibnek insejjaħtilna biex niksbu s-saltna tiegħek, għamel li naħdmu bil-qawwa tagħna għal ġid tas-soċjetà li fiha ngħixu, mingħajr ma ninħakmu mill-kilba tal-flus u l-egoiżmu, imma nfittxu biss dak li jiswa quddiemek bi Kristu Siedna.
nitolbu ħuti biex da s-sakrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tjieba tiegħek mulej għaddeż dawn id-doni u ilqa' s-sakrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tejpu ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien roddulek ħajr. Għax int fil-ħnija tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk toffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u fer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osalna fil-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej, osalna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek, biex konta nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol warrikla għal-kalċi, radlek il-ħajr, bierek, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għaliku għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tal-ħobs u nixorbu tal-kalċi, inħabru l-mewtijek mulej samati. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin witlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħar nofrulek da s-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lill-offerta tal-Knisja tiegħek, araf fiha l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nsaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu, nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek,
u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek, il-Papa Ljum, l-Isqof Tan Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksieb tagħlik. Il-qabitjiba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek, qader mis-sirħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħelna l-ħutna mejtin, mod partikolari għal Marija u l-erwieħ tal-familja Muscat u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Siedna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiebol nagħtijek il-paċ fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midlub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apposti tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jassimula dal intrid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Soqlix tħol taħt is-saqf tiegħek, stejt bis kelma waħda u ruħi tkun mfejqa.
tajtna ħobs mis-sema mulej li fih kull ħlewwa u kull toma tajba. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Ibqa' jgħin dejjem mulej lil dawk li tgħajjix bid-don tas-sema u kif qatt ma tgħidha tagħmlilhom il-ġid għatihom ukoll li jkun jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l kulħadd.